Numru ta' toroq li sa ftit ta' xurilu kienu ishom wiċċ il-qamar meta tgħaddi bil-karozza minn fuqhom bdew jingħataw wiċċ ġdid. Fl-istess waqt bdew xogħlijiet estensivi biex jitħaffef it-traffiku f'żoni bħal Ħalqurmi, Ħallija u Ħalluqa. One News tkellem għall-Ministru Ian Burge li nota kif matul dan is-sajf bdew bosta proġetti li jindirizzaw il-problema ta' traffiku li hawn madwar il-pajjiż, fosthom roundabouts u bankini wiesa' żejjed. Il-Ministru saħaq li flimkien ma' dawn hemm bosta xogħlijiet oħra f'toroq residenzjali. Hemm numru ta' toroq residenzjali li qed isiru jew għall-ewwel darba jew daħal għalihom il-Gvern għaliex ra l-Kunsill Lokali ma jistgħu qatt jaslu għalihom. Bħal pereżempju triq il-Qortin ġewwa l-Mellieħa. Triq importanti għall-Mellieħin illi Kunsill Lokali waħdu qatt ma kien ser ikun jista' jiffinanzjahom. Flimkien ma' dawn hemm il-proġetti maġġuri tal-Kappara u tal-Marsa. Il-Ministru qal li x-xogħlijiet fil-Kappara mhix jinbritmu tajjeb biex jintemmu sal-bidu tas-sena l-ġdida. U għalilna kif issa miegħu beda wkoll il-proġett tal-Marsa xarejn qabel iż-żmien. Il-proġett tal-Marsa kellu jibda s-sena d-dieħla, però ħassejna li konna lesti u preparati bdejna nwaqqgħu il-fabriki fil-Marsa. Dawn ser ikomplu jitwaqqgħu għal xhur li ġejjin, hemm fabriki oħrajn li jridu jitwaqqgħu għal bidu ta' frar. U eventwalment meta jitwaqqgħu dawn l-istrutturi jibda jsir ix-xogħol fil-livell ta' isfel. Da fil-waqt li bħalissa dej ukoll il-proċess għal pubblikazzjoni tat-tender għas-7 flyovers u strutturi pjanati. Da fil-waqt li hemm ukoll it-tliet proġetti ambizzjużi fit-triq bejn l-Imtarfa u l-Mosta, it-tela ta' Selmun u tax-Xemxija u l-proġett fit-triq arterjali f'Ħattart. Dr. Burge saħaq li dawn il-proġetti li qed isiru sa issa mhumiex parti mill-wieda ta' 700 miljun investiment fuq it-toroq fuq medda ta' 7 snin. Dawk huma xogħlijiet li ser jibdew malli titwaqqaf l-Aġenzija. Qed naraw l-Aġenzija tkun qiegħda titwaqqaf fl-2018 fi matul is-sena d-dieħla, bħalissa għaddejn ix-xogħlijiet fuq l-aspetti legali, għaddejja d-diskussjoni wkoll mal-Kunsilli Lokali u mal-assoċjazzjoni tagħhom għaliex il-Kunsilli Lokali rridu ninvolvuhom. Kunsilli Lokali rridu ngħinuhom għalhekk ser isir dal-proġett. Huwa saħaq li l-Aġenzija ma tfissirx li l-Gvern sieħu x-xogħol tal-Kunsilli Lokali, iżda li jgħin biex fejn ma jlaħqux mal-ispejjeż ikunu jistgħu iwettqu permezz tal-Aġenzija. Proġett ambizzjuż li se jwassal biex ix-xogħol fuq it-toroq ikun wieħed kontinwu. Burge saħaq li dan it-tibdil fis-sistema ta' kif isiru l-proġetti fuq it-toroq se jwasslu biex il-Maltin ikollhom toroq adekwati darba għal dejjem.